Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin, nawguralkom lajt it-tajjeb, lajt ovvjament propja wada, imma illum huwa il-lejl ta' between il-ġimgħa l-kbira u lajt. Ejja nitolbu fl-imkien u nirċievu l-kelma tal-mulej. Kemm minnkom il-lejla onestament tixtieq li l-mulej jagħmel xi ħaġa ġdida miegħek? U li dik, tixtieq li l-mulej jagħmel xi ħaġa miegħek fik? Imma inti tkollok il-ġuħ. Amen? Infakkarkom ħafna drabi, Ġesu kien naraw fl-iskrittura, Ġesu jimxi mal-folol u għavolja kienu kun hemm ħafna morda, però mhux kollha kienu jfiqu. Kienu jfiqu dawk li bil-Malti, bil-Ingliż, they reach out to him. Jixxenqu għalih. Jixxenqu li għalli għamel xi ħaġa f'ħajthom. Don't be a spectator, be a participator. Amen? This is not a show, this is a ministry. Dan mhux xi show, dan huwa ministeru tal-Ispiritu Santu u jekk qalbek tkun miftuħa, il-mulej mhux ħajħallik b'xejn żgur. Amen? Mela għala għajnik u tlob it-talba warajja. Għala għajnik, taħseb f'ħadd u taħseb f'xejn. Min qalbek tista' tgħidha f'qalbek, tista' tgħidha minn fommok, ejda nittalba f'qalbek. Ġesu qed jara kollox. Ġesu qed jara qalbek. Ġesu jisma' kollox. Jafek minn A sa Z kif ngħidu bil-Malti. Jaf x'għandek bżonn, jaf il-bżonnijiet tiegħek, jaf il-weġġat tiegħek, jaf x'inhi risposta li hemm għalik, però jridek tixxenna għalih. Inti ssibni u inti tirċievi minn għandi meta tixxenna għalija u tfittixni b'qalbek kollha. Mela qadis il-lejla kellimni, kellem il-poplu tiegħek. Mela inti taf kollox għax m'hemm xejn moħħbi quddiemek. Qalbi hija miftuħa mela jberaħ quddiemek. Kellimni mill-kelma tiegħek. Spiritu Santu, nixxenna għalik. Mulej Ġesu, għatini l-ġuħ għalik. Għatini esperjenza ġdida għalik mulej. Grazzi tal-maħabba tijak. Minix għawnek, minix nisma f'daw l-affarijiet b'kombinazzjoni. Nemmen li nsejjaħtli u jiena nirrispondi s-sejħa tijak il-lum. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Ġwanni kapitlu 1, min vers 29. Illum nixtieq inkellimkom fuq il-ħaruf talla. Din hija festa tal-ħaruf. Ħafna minnkom kiltu il-figolli, għadkom tiklu l-figolli u għajaddi lajt tibqgħu tiklu l-figolli. Bħali. U ħafna mill-figolli ikollhom il-forma tal-ħaruf. Issa naħseb li l-maġġoranza minnkom tafu għaliex huwa ħaruf għax aħna wara kollox Malta ngħixu, mhux iċ-Ċina. Imma hemm ħafna affarijiet fuq il-ħaruf li ma nafux. Għaliex dan il-ħaruf huwa daqshekk importanti. Kulħadd sema ħaf Malta diffiċli ma tismax bil-ħaruf talla għax kultura nisranija. Imma għaliex il-ħaruf huwa daqshekk importanti fil-pjan tal-fidwa, tas-salvazzjoni, tal-fejqan, tal-ħelsin li Alla għandu għalik. Fil-ktib ta' Ġwanni ħanqraw ftit skrittura flimkien. L-għada Ġwanni vers 29 ra lil Ġesu riesa għalih u qallu: araw il-ħaruf tal li neħħi id-dnub tad-dinja. Danu li għalih għettilkom. Warajja ġej bniedem li u aqwa minni. Volja ġej warajja imma aqwa minni. Għax kien qabli. Volja ġej warajja ma kien qabli. Ġej warajja imma kien qabli.
għamlu underline, jek għandkom Bible, jek tistaw għamlu underline di. Anqas jien stess ma kont nafu, saħna nafu li Ġwan il-Battista kien il-kuġin ta' Ġesu. Visa jkun għetjajt u stess, laqqas jien stess ma kont nafu. Daw, u s-probabli mi jaf kem raw il-xixin u anka possibilment labu fl-imkien, ta' kien għadhom żgħar. Imma jien għalhekk ġejt nammet bl-ilma biex hu jkun Ġesu, il-ħaruf tal-la, marraf lill-Iżrael u Ġwanni xed għalih u qal jien rajt l-Ispirtu niżel mis-sema bħal ħamima u joqgħod fuq. Just a parenthesis, mhux niżlet ħamima. L-Ispirtu Santu niżel bħal ħamima li kieku huwa fl-2023 qabli konna ngħidu rajt l-Ispirtu Santu niżel bħal helikopter. Mhux niżlet ħamiema, ħafna eżes Maltin jaħsbu l-Ispirtu Santu huwa ħamiema. L-Ispirtu Santu huwa Alla. Amen. Jien rajt l-Ispirtu niżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bil-ħaq, għas jien ma kont nafu, għattini darba. Għas jien ma kont nafu. Ġili għaddejt il-kom raskom di, kif Ġwan il-Battista unek għetejt ma konx naf il-Ġesu u da kien jaf li ommu u Marija kienu kuġini. Imma dak li batni, min bat il-Ġwan il-Battista? Min batu? Alla batu? Alla, mulej. Dak li batni nammet bl-ilma u stess għalli fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod daku li għammed bl-Ispirtu Santu dan rajtu bajnejja u għalhekk xett danu liben tal. L-għada Ġwanni raġa kien hemm ma' tnejn mid-disċipli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal araw il-ħaruf talla. U ż-żewġ disċipli li kienu miegħu semgħu jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġwan il-Battista dak li ġi taħt l-ispirtu ta' Elija ġi biex jagħmel l-announcement fejn l-Ispirtu Santu kien ħajinżel fuq min. Però hija xi ħaġa interessanti, wis probabbli u ovvjament bl-aktar mod ċar jindika dan. Ġwan il-Battista qatt ma ddilu minn rasu waqt li kien għadu tfajjel li kuġinuh huwa l-Messija. Għaliex min jaf forsi kieku Alla kien jgħidlu minn mintu kienx kajdu nisma' taf li kuġinuh huwa l-Messija? Jgħidlu da kuġinuh wi? U għatax għad nispissa ma jistax kum. Allura kien hemm żmien li Alla stenna biex jirrevela għalu min hu l-Messija. Ġifiri, bħalma tgħid fit-tieni Korintin 5:16 tajt, aħna ma narfux lil xulxin fil-ġisem. Aħna narfu lil xulxin fl-ispirtu. Amen. Da bħal meta ħafna lil Ġesu kienu jaraw dak mhux Ġwanni, dak mhux eben Marija u Giuseppi, dak mhux eben il-Massudaxxa, dak kif issa daqqa waħda tgħid li huwa l-Messija. Qed tifhem? Għax il-bniedem jara l-affarijiet biss minn barra. Irid ikollok ir-revelazzjoni tal-Ispirtu Santu biex inti tara l-affarijiet kif jarhom Alla. Kapix? Għalhekk inti għandek ħafna Maltin, mad-dinja kollha ma ħanitkellmu għal Maltin. Għandek jafu bil-bambin. Għalkemm ma nħobbx ngħid bambin għax il-bambin kiber ma m'għadniex inbennuh. Sewwa, imma jafu bil-bambin. Jafu bil-ħamima minn għalihom l-Ispirtu Santu u ħajjithom hija diżastru. Imma jekk tintaqa' mal-Ispirtu Santu Alla u tintaqa' mal-ħaruf Talla li ben Talla nnifsu Ġesu, ħajtek tiġi trasformata. Imma dawn l-affarijiet ma tarafhomx bil-ġisem, tarafhom bl-Ispirtu Santu. Qed tifhmuha? Halleluja. Glorja għal mulej. U għalhekk
Alla stenna biex jagħti il-dak li kan ħajmur qabel il-Messija biex iħabbar il-miġġa tal-Messija, min ħajkun kien Ġesu, min jafda talaq mid-dar, u jien naf forsi l-kuġinuħ għallu, narag, bro, jew kaz, ħanarag, u da mar jiġri mar qudiem, u daqqa waħda, dak x'inhu jagħmilha. U għalla jgħidlu dak huwa l-Messija. Issa tgħidli nafu inna nilagħbu fl-imkien kif qed nilagħbel. Qabli was publish kien jgħidu le ma naċċettax, dak joqgħod jinkini bil-karozzi. Jinnaf. Amen. Hemm staġun, il-ħabib tiegħi Kurt, it-tifel tiegħi Kurt. Ħobb jgħid hemm raġun għal kull staġun. Alleluja. Praise God. U stess Ġwanni l-Battista għal laqqas jien ma kont nafu. Ma nafu ġifieri ma kien ġifieri ma araftu. Nafu fil-ġisem ma kontx araft li dan huwa l-ben Alla, il-ħaruf Alla. Amen. U probabbli Ġwanni l-Battista bħal kompliment tal-Lut kienet jistennew Messija militari. Xi leader tal-militar jiġi biex jiknes ir-Romani. Sewwa u naraw u probabbli bħalma naraw fil-passaġġi oħra li meta bdew jaraw il-Ġesu da ħajjaħlisna minn taħt ir-Romani, ħajjaħlisna minn taħt il-madmat li aħna qegħdin fih. Infatti fil-ktieb ta' Mattew, issa din interessanti ismawni. Ġili illum jiena kelli kelma mill-Ispirtu għal xi ħadd u li forsi kombinazzjoni wkoll taqbel mal-messaġġ ukoll. Però ġili inti kont taf li Alla sejjaħlek, anke Alla użak u f'daqqa waħda tgħaddi minn mument fejn il-fidi tiegħek tiġi tant ittestjata li tibda tiddubita tgħid immissjajtu lil Alla, tgħid żbaljajt, żvejjajt, tgħid Alla talaqni. X'għamil biex mhux hawn xi ħaġa li ħassek hekk fejn użak għall-mulej fiq n-nies permezz ovvjament Alla jfejja imma użajdejk. Sewa u f'daqqa waħda tibda tgħid imma ma tgħidina għammin tajjeb qed nemmen sewwa qed nimxi sewwa quddiem il-mulej. U tibda tgħid imma jaqgħu immissjajtu lil Alla x'imkien, Ruben ma mmissjajtux qalbi. That's a word for you. Ġwanni l-Battista għadda mill-istess. Ġwanni l-Battista waqt li kienet jagħmel qal mela l-Ispirtu tal-Alla ġie fuqu. U Ġesu jgħidilna ma hemm l-ebda profeta ikbar minnu minn Ġwanni l-Battista sewwa hekk jgħidilna, m'hemm xi wieħed ikbar minnu. F'Mattew kapitlu 11 hekk jgħidilna Ġesu. Imma raw x'ġaralu Ġwanni l-Battista kellu kriżi ta' fidi. Hawn xi ħadd minnkom ġieli għaddejtu minn kriżi ta' fidi? Għax ġaralkom xi ħaġa qabli waħħalt falla, qabli ħsibt li Alla telqek u issa sekk id-delete delete. Ma d-delitijak xil-mulej. Amen? Halleluja. Ara ġara l-Ġwanni l-Battista. Vers wieħed ta' Mattew kapitlu 11. Meta mbagħad Ġesu tem jagħti dawn it-twissijiet li 12 disċipli tiegħu, telaq minn hemm biex jipritka fl-ibliet tagħhom. Ġwanni li kien fil-ħabs sama bl-emejjel tal-Messija. U bata għandu 2 mid-disċipli tiegħu qallu inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew xi ħadd ieħor. Sena ftit inti ftit jemilu m'eklix. Hawn l-ħaruf tal-Alla li neħħidnu bid-dinja dak kif daqqa waħda tiddubita issa. Hello, hawn xi ħadd jista' jidentifika. Tkun użat minn Alla, tara n-nies jinħelsu mix-xitan u f'daqqa waħda tgħid sena ftit imma jiena vera msejjaħ mill-mulej. Alla vera delikni lili, Alla lili vera żinni. Kriżi ta' fidi. Imma Ġesu diġà jaf biha dik. Kien jaf li ħajgħaddi minna dik. U Ġesu jiġbu qalilhom morru u għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-hom jaraw it-sopop jimxu l-brużi jfiqu. Mela se ftit, meta aħna nintaqgħu ma' Ġesu, mhux biss imberkin aħna għax ma narawx, imma mberkin iktar għax naraw. Issa l-fidi tagħna mhijiex ibbażata fuq li aħna naraw,
Ġesu jgħidilna mberkin dawk kollha li jemnu u ma jarawx. Imma mberkin iktar dawk li jemnu jaraw. Amen. Amen. Għalhekk nirringrazzja lil Alla meta naraw nies ifiqu, meta naraw nies inħelsu. Il-sibt li għadda kellna bosta hawnhekk xi btnejn min-nies li bdew jinħelsu mid-demonju. Dak huwa affarijiet li Alla wedna li meta timxi ma' Kristu tara, amen. Alleluja. L-om jaraw, hawnhekk hawn nies hawn tnejn min-nies li kienu jew omja minn waħda jew ma jaraw sew ġew jaraw xul minnkom. L-om jaraw it-sopop jimxu, l-lebrusi jfiqu. Isma' kulħadd jgħid din għalija. Ejda, din jgħid għalija. L-om jaraw it-sopop jimxu, l-lebrusi jfiqu, t-torox jisimgħu. Nies li kienu torox jew torox minn waħda simgħu hawnhekk grazzi Ġesu. Il-mejtin qumu. Intom kollha keddu mejtin. Kollha qumtu. Aħna kollha konna mejtin fid-dumietna dik żgur. Amen. U qomna fil-ħajja ġdida fi Kristu. Amen. Ħini u min ma jitfixkilx minħabba fija, ħini u min ma jitfixkilx minħabba fija. Ħini int, imbirek int, jekk inti ma tħalli xejn, meta Alla jopera f'ħajtek, ifixklek. Ismawni, Alla meta jopera f'ħajtek, fl-aħħar mill-aħħar, Alla qatt huwa kontra tiegħek, kulħadd jgħid, Alla qatt huwa kontra tiegħi. Amen. Alla qatt mu ħajaqa' minn fuq it-tron għax jien żbaljajt. Ġilli netajtu li Alla mhuwiex nervuż għax żbaljajt int? X'ħan għamlu Ġesu? Għamel froġa da? Għax Alla tiġġara l-futur tiegħek qabel ma int għamilt il-futur u għaddejt il-futur tiegħek. Imma llum nixtieq u bil-brajnu tal-kelma tal-mulej u tal-Ispiritu Santu li llum inti tissaħħaħ fil-fidi tiegħek f'minu Ġesu il-ħaruf tal-Alla. Għax illum il-messaġġ huwa fuq il-ħaruf tal-Alla. Ġwanni wieħed meta naraw dak il-passaġġ joħorġu bosta punti li lili u lilek għandhom isaħħuna fil-fidi tagħna anke meta ngħaddu minn żmien diffiċli. Meta ngħaddu żmien ta' test, ħanidkom magħhom, għallok li intom forsi ma kontux aware, bħallum 2000 ftit iktar snin ilu, din il-ġurnata kienet l-iktar ġurnata ta' dlam mal-mulej. Hija ġurnata bejn il-mewt u bejn il-qawmin ta' Ġesu. Hija bħallum dwar 2000 u ftit snin ilu li Ġesu niżel fl-abissi biex jieħu ċwievet tal-ħajja. Huwa dakinhar li Ġesu bħala il-ħaruf tal-Alla li ħallas għad-nobit kollha tiegħek tal-passat, tal-preżent u tal-futur. Bħallum li Ġesu kien għal momenti ma nafx kemm kienu twal, imma nafu li kien hemm moment fejn Ġesu ġie maqtuħ minn Alla. Din hija xi ħaġa li hija misteru kbir għax għall-ewwel darba fl-istorja tal-eternità it-Trinità ġiet mifruda. Meta Ġesu għajat fuq is-salib, Alla għaliex missi għaliex abbandonajtni, Eli Alla lama sabaktani. Dak il-ħin it-Trinità ma baqgħux tlieta. Għax wieħed minnhom ġie mifrud. Sar dnub u saħta għalina. Kien l-iktar lejl ikraħ fid-batijiet ta' Kristu. Infatti il-Bibja xtejdilna li fuq l-art kollha waqa' xiex? Dlam. Moħħkoma. Mhux ovvja jkun hawn dlam jekk id-dawl tad-dinja jekk id-dawli dak li għat id-dawl tad-dinja ġimnezza mid-dawl imma sar innifsu dlam, sar innifsu dnub, sar innifsu saħta temporanjament, ma qatt ma ħjerġa' jsir hekk. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek irċevejtu salvazzjoni kbira. Amen.
forsi ġissu. Forsi xqut minnkom tgħid li jien għaddi ma rajtx il-miraklu tiegħi, għaddi ma rajtx il-fejqan tiegħi, għaddi ma rajtx il-ħelsin tiegħi. Imma llum l-mulej jrid jinkoraġġik li sema talbek u l-miraklu tiegħek huwa fil-qrib. Alla għadu qed jaħdem fik. Avolja għaddej minn żminijiet ta' lam, taqtax qalbek. Id-dawl se jfeġġ fuq ħajtek. Ħantikom testimonjanza qasira. Għaliex xogħol minnkom il-mulej, il-kelma tal-mulej tkun għalik illum hija taqtax qalbek, kompli jemmen għaliex il-miraklu tiegħek dal-waqt ifeġġ. Meta jiena kont l-Amerika, ta' forsi xogħol minnkom din it-testimonjanza, meta l-mulej sejjaħli biex immur il-Bible College, u l-mulej kien għalli ħajprovdili, niftakar, jina kont il-mulej, kontet l-mulej marriċ immur namel xogħol għax dawk is-sentej u fuqhom fuq il-Bible College irrid nixrob kull qatra ta' talim u anointing li ħirġa minn dawk il-pulpiti. Sewwa u marriċ immur naħdem nispiċċa kif jgħidu bil-Malti titbażwar taħdem biex imbagħad toqgħod mill-iskola għal għadha filgħodu. Marriċ nagħmilha. Għetlu rrid nemmen li inti ħad ipprovdili fi sħiħ fisem Ġesu Kristu l-anti, if it's God's will, it's God's bill. Amen. Alleluja. U niftakar meta mort Tulsa, ġiletilkom dil-istorja, ħabib tiegħi offrili inqgħod magħhom kienu għadhom koppja friski żewġ msieken. Sewwa u sabu lili fin-nofs. Sewwa. U dal-povru min jaf kemm sawwat lilu nnifsu wara jgħidlek ara jien x'mort nagħmel offrejtlu fejn joqgħod. Għax minn ġeba dej saru 4 xhur. U kien jgħid li inti tfittex post fejn toqgħod. Għax bl-Amerikan ndejjaqtna fin-nofs. Ma setax jgħidli bil-Malti. Imma kont nkun prudenti ma noqgħodx madwarhom nitlaq il-barra kemm jista' u jekk inkun id-dar noqgħod fil-kamra tiegħi biss. Ħalli they can go down with business as usual. Halleluja. Insomma, u niftakar qed infittex jien kelli fejn issa mmur noqgħod imma rrid inħallas il-kera. U biex inħallas il-kera qed naħdem. Imma jien ma rridx naħdem. Mux dejjem ma rridx naħdem għal dak iż-żmien li jiena kont il-Bible College. Sewwa rrid nifoka fuq Kristu. Rrid nifoka fuq il-Bible College. Sewwa u plus li jiena nemmen onestament 100% laqqas qatra dubju li kien Alla li sejjaħli biex immur il-Bible College. Sewwa mhux nagħmel to make the best minn dawk is-sentej ta' studju. Sewwa u niftakar kont immur infittex u ma nista' nsib imkien, kont nitlob u ma nista' nsib imkien. U bdejt naqta' qalbi. U biex taxxaqa marra wara xi 4 xhur dal-povru brother għalli isma' bro. Għalli inti qawweb missjak lill-Alla. Għalli inti mhux ġimgħatej kellek toqgħod hawn. Għalli għaddew 4 xhur. Għalli metlek xejn għax ovvjament nixtiequ ngħinuk u whatever. Għalli jisma' mhux aħjar tfittex xogħol. U kif għalli jekk nifmu ta' miskin, ma rrabjajtx miegħu għax kien very gracious. Dejt ngħid mulej, did I miss you? Għax miskin daw jiena tindejqilhom għajnhom fin-nofs. Sewwa. U ma kinux jiċċarġawni xejn flus, kienu ma tantx kellim minn fejn jiċċarġawni, anyway. Imma niftakar kif ħriġt barra u nitlab il-mulej, have I missed you? Niftakar men. Qatt ma kelli qabel dil-esperjenza u qatt ma kelli wara dil-esperjenza darba biġrat li f'ħajti. Niftakar qisu l-mulej ta' nidaqqa ta' ħartek. Bħal speċi, wake up! Bħal speċi da, issa ħadd iddubitani għalli ara ma jfittellekx tibbidani iddubitani issa. Ftit kienet il-weekend ta' Thanksgiving tal-Amerika, Thanksgiving f'Novembru. U nispiċċa mmur
immur għaxin kont noqgħod Tulsa qabel mill-college, imma mbagħad kont ivvjaġġajt sija u nofs bil-karozza mort Oklahoma City u niftakar hemmhekk kien qajt ma' xi ħadd u biex inqassarkom l-istorja li vera kienet miraklu anke dik weħeda. Nintaqa' ma' xi ħadd ġod il-Knisja Church on the Rock fejn kont immur qabel fi snin meta konna ngħix Oklahoma City. U jlaqqani ma' xi ħadd biex joffri li noqgħod miegħu waqt li kien joqgħod Tulsa Oklahoma. Dan ir-raġel offri li biex immur noqgħod miegħu. U meta mort intqajt miegħu xi ħaġa tal-għaġeb. Niftakar intqajna għall-isma meta tiġi Tulsa Oklahoma kontattjani ħalli niġi norik nitkellmu norik id-dar u whatever. Jiena s'issa naħseb li ħajjiċċarġeni ċerta tal-flus. U niftakar ktibna ittra badna karta hekk. U kiteb ismu, jiena ktibt ismi, telefon number tiegħu, telefon number tajnija. U mingħajr ma rrealizzajt u ħan numru tiegħu. U jien ħadd numru tiegħu. Bis-serjetà men. U niftakar jien mort lura għand xi ħbieb li kont qed noqgħod magħhom. U mar fil-ħotel għax kienet iżur minna Tulsa Oklahoma kien ġo l-ħotel ġo ħotel għall-konferenza dak il-weekend li mort għalija. U dak kif mor il-ħotel qarara. U għal mulej, jekk din hija minnek għamel li jiġi l-lejla il-Knisja kien hemm konferenza partikolari u poi għamel li Gordon ipoġġi qudiemi. U jiena kif mort u nara oh my goodness gracious. Issa sew kif ħansibu da ma nafux. U jiena mmur il-konferenza. U kombinazzjoni nidħol f'konferenza ta' 1000 ruħ. Mpoġġi eżatt qudiemu. U biex naqtalkom storja twila, għalli jisma bro, inti taf x'għamilna jiena mintu. Għetlu naf. Għalli ma jiena tlabt biex jekk din minn Alla jġibek tpoġġi qudiemi eżatt u hekk għamilt. U spiċċajt imma l-mulej provda għal sentej u fuqhom housing dar kbira b'xejn. Imma għaliex huwa din it-testimonjanza ta' dan il-miraklu? Għal ftit ma mmissjajtix. Għax kont ħanaqta qalbi. U kont nispiċċa nażel il-ħajja ta' titbażwar kif jgħidu bil-Malti. Immur naħdem u mmur l-iskola li ma xtaqtix. U għalhekk dakinhar ħassejt qisu l-mulej jew ta' nidaqqa ta' ħarta. Jew nkella daqqa ċarruta mxarba u għamlek għana. Wake up. Don't you dare stop believing me now. Keep believing. Ibqa emmen, jgħid il-dak taħdih. Ibqa emmen. Ara ma taqafx issa. Amen. Il-miraklu tiegħek ġej. Amen. Hallelujah. Iva, fi ktib ta' Ġagbu, kapitlu 1 jgħidlek isma'ha. Vers 2. Ħuti, għoddu kollox ferħ meta tħabtu wiċkom ma' kull xorta ta' l-ġrib. Għax għandkom tkunu tafu li t-ġrib il-test tal-fidi ta'kom inissa l-sabar il-paċenzja u ħallu s-sabar il-paċenzja ikollu l-milja tiegħu fikom biex tkunu perfetti, maturi u sħaħ bla ma jkun jonqoskom xejn. Issa fejn jidħol il-ħaruf? Għaliex aħna nistgħu ngawdu da kollu permezz tal-ħaruf u permezz tad-dem tal-ħaruf. Permezz tad-dem tal-ħaruf. Ħantikom xi punti għal dawk li intom qed toħdu punti, ħodu daw il-punti. Number 1, il-ħaruf talla skont Ġwanni 1 vers 29 u 3 u 34 tajtek. Araw il-ħaruf talla li neħħi id-dnub tad-dinja dan hu liben talla. Biex jiena u inti konna iktar apprezzament biex meta inti tkun qed ikoll dik il-figolla forma ta' ħaruf. Il-ħaruf isarraf ħafna iktar minn figolla. Amen? Alleluja. Min hu dan il-ħaruf? Isimgħu, mokkoma. Taf li ftit tal-Apokalissi, kapitlu 7, vers 17, tgħidilkom arawa. La darba l-ħaruf li hemm f'nofs it-tron ikun ir-raj tagħhom. Kif jista' jkun il-ħaruf fl-istess ħin huwa r-raj?
U jwassalhom ħdej l-ilmijiet tal-ajjun tal-ħajja u Alla jixxuttalhom kull dema minn għajnihom. Psalm 23, kważi kulħadd jafu jew sama bih, il-mulej u r-raj tiegħi. Taf li di qiegħda fil-ktieb tal-Apokalissi kapitlu 7 vers 17, mhux f'Salmi 23 biss. Dan il-mulej li huwa r-raj tiegħi huwa l-ħaruf li wkoll jixxuttalna għajnejna mid-dmuħ u wassalna ħdejn il-miet tal-ajjun ta' ħajja. Mela dan l-ħaruf talla huwa nnifsu il-raj it-tajjeb. X'iktar? Il-ħaruf talla, ħanejdikom aħwa, jina hemm affarijiet li number 1 tirċivihom bl-Ispirtu Santu, bir-revelazzjoni tal-Ispirtu Santu. U number 1, il-moħħ karnali, moħħ naturali, mhux ħajfhmuhom. Però dan l-istess ħaruf talla huwa daqs Alla. Huwa daqs Alla. Huwa ħaġa dak li jgħidulu bl-Ingliż one in the Godhead, ġifieri fil-Trinità. Fil-ktieb tal-Apokalissi, kapitlu 5 vers 6 sa 8 u anka kapitlu 13 vers 8 tgħidlek li dan il-ħaruf huwa fil-ġenna qed jiġi meqjum, worshipped, adorat fuq it-tron. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan l-istess ħaruf Ġesu huwa l-ħaruf talla li hu nnifsu Alla, li hu nnifsu ħaġa waħda malla, jixxerja l-istess tron malla. Tinsix li l-unika essere, għax ma nistax ngħidlu he's not a human being, entità, thank you, li jista' jiġi adorat u Alla. Imma sew fuq din l-art Ġesu kien adorat. Imma llum fis-sema il-Bibja tgħidlek li Ġesu qiegħed fuq it-tron tal-Alla qed jiġi adorat. Apokalissi 7 vers 14. Id-dem tal-ħaruf li huwa d-dem talla huwa dak li jnaddaf in-nazzjonijiet u li jaħsel in-nazzjonijiet u l-ġnus kollha bid-dem tiegħu. Mill-bidunet tal-kreazzjoni, jekk inti tqabbad il-Bibja fil-ktieb ta' Ġenesi, kont taf li l-ħaruf huwa msemmi mill-bidunet. Per eżempju, Alla meta kien hemm fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 3, vers 16 tekkara. Da wara li Adam u Eva dimbu, waqgħu mill-glorja, tneżżaw mill-glorja tal-Alla, u Alla ippronunċja x'inhu l-kastik tad-dnub tagħhom. U mbagħad għalhekk il-mulej, jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek, nisel is-serb, u nisel il-mara. U kulħadd jgħid jisħaqlek rasek u int tisħaqlu qarqubu. Taf min saħaq ras is-serb? Il-ħaruf. Ma l-ħaruf. Ma il-ħaruf huwa dak li saħaq. Issa isimgħuni. Għada l-messaġġ huwa differenti. Imma ma kienx l-iljun li saħaq il-ħaruf, il-serb, kien il-ħaruf. Il-ħaruf talla li saħaq. Kien il-ħaruf talla li jifdi id-dinja, kien il-ħaruf talla, id-dem tal-ħaruf talla li jaħsel in-nazzjonijiet bid-dem tiegħu. Kemm importanti meta aħna fil-għajt, forsi iktar minn madwar is-sena niftakru fil-ħaruf, il-ħaruf talla, però xi ħaġa kbira għalina hija dan l-istess ħaruf huwa l-istess Alla. U nnifsu Alla. Fil-ktieb ta' Ġenesi ħanurikom skrittura morru warawha di. Morru wara, jekk għandkom bil-Ingliż, arawha bl-Ingliż bil-King James
hemm il-Bibja it-Trinitarian Bible arawha fil-aħjar qiegħda isma'ha. Tgħid kara. Alla jipprovdi lilu nnifsu ħaruf. Tiftakru meta fi ktieb ta' Ġenesi 22 Alla jkellem il-Abram u jgħidlu irridek toffrili l-iktar ħaġa għażiża għalik, il-libnek li by the way tajtulek jien. U li mingħajri ma setax ikollok. Għalli irridek toffrili l-iktar ħaġa prezzjuża li hemm f'ħajtek, il-libnek Iżak. Abram ħallibnu Iżak fuq il-muntanja u Iżak kien ħobb il-missieru, kien ġuvnot, by the way, ħafna jaħsbu, aħna fil-film xi kultant naraw il-Iżak 7 snin, 8 snin. Iżak ma kienx żgħir, Iżak kien madwar ta' 30 u 33 sena. U Iżak, ovvjament, mhux l-ewwel darba li ra l-missieru jagħmel offerta u sagrifiċċju lil Alla. U huma utilajn qallu missier, qallu fejn hu l-ħaruf? Tax qallu Abra. Issa biex tifhem aktar di li tkollok kunċett ta' patt. Ħafna Maltin, inkluż ħafna Kristjani laqas jifhmuha x'inhi patt. Ma biex inti tifhem, Abram minn fommu ħarġet il-kelma da. Qal ibni, Alla jaħseb li jipprovdi lilu nnifsu ħaruf. Issa, ħanilek xut minnkom il-Bibja tagħkom tgħid Alla jipprovdi għalih innifsu, imma fil-King James u fil-Ludi qiegħda miktuba God provides himself elem, not God provides for himself elem. Battu għadi. Because this is very big. ċirifiri? Alla jipprovdi lilu nnifsu. Mux jipprovdi għalih nnifsu. Alla jipprovdi lilu nnifsu. Ħaruf. ġieli rajtu għadin inta? Kama minnkom għatma rajtu għadin? Jak taqra fil-King James, jak tgħidlek God provides himself. Elem. Alla jipprovdi lilu nnifsu ħaruf. F'xi Bibles jgħidlek God provides for himself. Imma meta tmur għal King James jew tmur għal Hebrew tfisser hekk. Alla jipprovdi lilu nnifsu ħaruf. Issa qed tifhmu għaliex il-ħaruf talla jiġi adorat mill-ħlejja kollha li hemm fis-sema u min-nazzjonijiet kollha li hu jifdi bid-dem għad-nistija. Kemm hi prezzjuża dik il-figolla tal-ħaruf? Ovvjament mhux għall-figolla tngħidu aħna. Dan kien ipprofetizzat li Alla ħajprovdi il-ħaruf. Għalhekk isma' Ġwan il-Battista minn fejn ġabha? Araw il-ħaruf talla minn fejn ġabha dik? Minn fejn ġabha dik? Min illuminaħ li wans li taraw il-ħaruf talla li neħħidnu b'tad-dinja? Sa fejna fien Ġwan il-Battista li kien jaf x'inhu ma jgħidu l-profeti u kien jaf li Alla biss jista' jneħħidnu b'tad-dinja. Qed taqbdu għadieħa. Aħna nafu fit-Testament tal-Qadim u anke fit-Testament ġdid li Alla biss jista' jaħfer id-dnub. Iva jew le. Allura kif daqqa waħda tiħares lejn bniedem jgħidlu dan huwa l-ħaruf talla li jneħħi d-dnub. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Il-lejla il-ħaruf talla ħajneħħilek id-dnub. Però mhux id-dnub biss. It-teba tad-dnub. It-toqol tad-dnub. Il-gild tad-dnub. Il-mistħija tad-dnub.
is-saħħa tad-dnub, il-mart tad-dnub. Għax dak jekk Ġesu il-ħaruf tal-Alla jneħħi d-dnub, mela l-konsegwenzi kollha tad-dnub ikollhom jitilqu magħhom. Alleluja, amen. Grazzi Ġesu. Amen. Għatu ċabxiba lil-Malej. Fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 12 nibdew naraw minn fejn Alla jibda jintroduċi il-kunċett tas-sagrifiċċju tal-ħaruf. Dak li aħna ngħidulu il-mejda tal-għajt. Sewwa, the Passover table. Il-bieraħ għamilna ta' xi ħaġa fuqha. Meta intom tmorru madwar Malta taraw il-mejda tal-Apostli. Dik hija l-mejda tal-għajt propja. Anka l-Ewkaristija propja hija dik actually, dik hija l-Ewkaristija propja. Il-mejda tal-Apostli dik hija l-Ewkaristija propja. Il-mejda tal-Passover, il-mejda tal-għajt. Min hemm Ġesu Alla jibda jgħid, jibda jintroduċi l-poplu tiegħu li jridu jissagrifikaw ħaruf, jużaw id-dem tiegħu biex dnubhom jiġi moħħkomaw, motti. Kulħadd jgħid motti, mhux imneħħi, motti. Jiġi motti għal żmien u minn sena wara sena kienu jagħmlu sagrifiċċji tal-ħrief, ruxma ta' ħrief ġewwa Iżrael, u darba fis-sena il-qassis il-kbir kien jagħmel sagrifiċċju jidħol fil-post l-aktar qaddis biex jagħti id-nubit tal-poplu u anka tiegħu. Tiegħu stess ukoll. Fil-ktib tal-Lut morru aqrawha di aqrawhom sew, Lut kapitlu 8 sa 10. Aqrawhom sew. 8, 9 u 10. U Ġesu u Alla bdeda jintroduċi li jkollhom ħaruf, irabbuh, kemm għamilkom ġurajtu ħaruf? Ħelu hekk żgħir. Tista' trabbih qisu pet kemm ikun ħelu. U Alla beda jgħallimhom li dal-ħaruf trid tħobbu, trabbih, tista' traqdu miegħek, tmelsu, tilgħab miegħu bħal pet, titimgħu, mbagħad wara 14 jum titħanxru. Għax ħatkun stampa preċedenti, stampa profetika għal dak li Alla trid jagħmel fil-futur. Li ħajkollu jibgħat il-libnu għażiż. Li tant ħobb li fih jinsib il-għaxqa tiegħi. Imma ħankolli nħanxiru. Għax permezz tad-dem ta' dan l-istess ħaruf id-dinja tista' salva. Il-popli jistgħu salva. Allura beda jgħallem il-poplu tiegħu il-mulej jippreparahom għax Alla huwa strateġiku, kulħadd jgħid Alla huwa strateġiku. Alla ma jagħmilx affarijiet ġas biex jagħmilhom. Alla hemm strateġija f'kull ma jagħmel. U beda jipprepara nies kif jibda kull sena wara sena kien ikun hemm eluf ta' ħrief jiġu maqtula maħanxra. U x'kienu jagħmlu? Kienu jpoġġu, inti kont mor quddiem il-qassis il-kbir, jew il-qassisin propja, il-qassis il-kbir kun jagħmel servizzjon. U l-qassis induru madwar altar kont iġġib il-ħaruf inti, kont mitti dek fuq il-ħaruf, inti kont identifika mal-ħaruf, u minn flok il-qassis iħanxar lilek iħanxar il-ħaruf minn flokok. Għax jitfisser li d-dnub tiegħek għadda fuq il-ħaruf u l-ħaruf qed iħallas għal dnubek għal sena. Kristu ħallas għal dnubek għall-eternità. Halleluja! Grazzi Ġesu. Amen. Illum id-dem tal-ħaruf tal-Alla iservi biex jipproteġik. Issa saħwanilkom ħaġa. Please, isimgħuni x'ħanejdilkom, jekk ma taqbdu xejn minn dak kollu jettilkom, aqbdu din. Kull filgħodu, kull jum jitolbu u bil-fidi roxxu d-dem ta' Ġesu Kristu fuqkom, fuq familkom, fuq ulidkom, fuq il-proprjetà tagħkom, kull jum bil-fidi. Imma hemm bżonn noqgħod nagħmilha, tagħmilhiex. Imma li kieku tibda tifhem x'battalja spiritwali hemm ma' ruħek.
u kemm id-demonji jeżistu vera. U l-moment li inti dejtina rrid nimxi wara Ġesu, l-infernu kontra tiegħek, u mbagħad tibda tinnuta x'importanza tibda tagħti d-dem tal-ħaruf Alla fuq il-ħajja tiegħek. Amen? Mela d-dem tal-ħaruf Alla iservi biex jipproteġik. Ħanilkom xi ħaġa. Kemm minnkom tafu u temnu li skont Filippin kapitlu 2 minn vers 9 sa 10 għandek ukoll Mark kapitlu 16 vers 15 sa 20 Ġesu il-Bibja tgħidilna li l-isem ta' Ġesu huwa fuq kull isem. U mħabba dak l-isem kull demonju jkollu joħroġ, u l-marda jkollha titlaq, kull saħta jkollha tiġi mkisem. Mħabba l-isem ta' Ġesu. Ma moħħkom hawn. Tafu għaliex l-isem ta' Ġesu huwa powerful? Mħabba d-dem ta'. Intom taf li għaw ħafna nies jisimhom Ġesu fid-dinja? Jekk tmur Colombia, ¿dónde está mi hermanos de Colombia? ¿Están algo que se llama Jesús en tu país? Amen. ħafna. Hemm ħafna nies fil-Kolombja jisimhom Jesús, Jesus. Għaw xi ħadd mill-Greċja? Taf x'hemm fil-Greċja? Ruxma ta' Kristos. Brother Kristos, brother Kristos, ruxma ta' Kristos. Imma għaliex meta tgħid fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret? Id-demonju jitrijat? Imħabba id-dem tal-ħaruf. Halleluja! Gloria lilek Murej! Amen. Għalek ta' huwa b'saħħtu dak li sab. Fis minn Ġesu kien hemm ħafna jisimhom Ġesu. U llum il-ġurnata għandna ħafna jisimhom Kristo, infatti hawn ħafna jisimhom Kristofer, jew Kristos, jew Kristos huwa Kristo bil-Grek infatti. Amen, jew Kristjan. Ma kollha mill-istess isem. Id-dem ta' Kristu, id-dem tal-ħaruf jaħfirlek dnubietek kollha. Intom, kemm minnkom tħobbu l-verità u l-idejk? Tħobb il-verità? Mek m'intix qed l-idejk qed jiġri inti tħobb il-gidej. Għax l-oppożit tal-verità hija l-gidej. Kemm minnkom tħobbu l-verità u l-idejk? Jimportat għamel pjaċir lek innifsek? Għamel pjaċir lek? ħantik proġett x'tagħmel. Mhux illejla forsi. Imma għada għallejt. Mur aqra 3 kapitli. Omodhom, mexmixhom, Lut 8, Lut 9 u Lut 10. Please mexmixhom sew. Ħalli tifhem fiktar profond il-qawwa tad-dem tal-ħaruf. U fejn inti tinsab illum f'relazzjoni miegħu. Amen. Il-ħaruf kien innoċenti u pur. Imma offra li nifsu għal dawk li jkunu ħatja u midinbin. Kontu tafu li 614 il-liġi fil-liġi ta' Mosè, 614. Kien hemm xi ħadd li qatt żammhom kollha? Ħlief Ġesu. Ġesu biss żammhom kollha 614. Però ħanejkom ħaġa, apparti minn Ġesu. Taf li anka li kieku żammejt il-liġi kollha li ħadd ma kien jeżisti li żammhom kollha, xorta ma kontx salva bihom? Taf li bil-liġi kollha xorta ma kontx tidħol taħt il-preżenza tagħna? Taf għaliex? Għax xorta kont tirrikjedi id-dem tal-ħaruf biex tidħol fil-preżenza tagħna. Issa tidina għad good news, kemm kont tidina aktar good news. Għaw x'ħadd tidina good news? Ġbajtu diġà dikla? Għad baqa' deżerta, għad baqa'. Mela. Qabel bid-dem tal-ħaruf kont tidħol fil-preżenza tagħna. Issa bid-dem ta' Kristu il-ħaruf tagħna, il-preżenza tagħna tidħol fik. Boys and girls, taf li inti l-unika persuna minn poplu madwar id-dinja li Alla jammar fik. Taf li fl-Islam Alla ma jammarx fihom. Taf li fil-Buddiżmu Alla ma jammarx fihom. Taf l-Induiżmu Alla ma jammarx fihom.
Taf li l-unika poplu fid-dinja li Alla jagħmar fihom jisimhom Kristjani. Halleluja! Grazzi Ġesu. Amen. Issa id-dem tal-ħaruf Alla mhux biss jattilek dubietek, imissa jneħħilek, jeradikalek id-dnub. Inneħħi kull forma ta' gilt mistħija u anka tebba ta' dnub. Għax issa d-dem tal-ħaruf Alla li huwa divin, etern u jista' jagħmlek komplut ġdid u jagħtik tama ġdida. Praise and worship ti. Amen. Issa Alla jagħmar fik. Għaliex issa inti kulħadd jgħid jien it-tempju ta' Alla il-ħaj. Ejda, jien it-tempju ta' Alla il-ħaj. Xut minnkom għandkom bżonn tieħdu ħsieb it-tempju. Amen, ħudu ħsieb it-tempju. Amen, għal dan ġisem, ħudu ħsiebu. Vera dan ġisem ma jridx il-ġenna, imma sakemm għandek bżonnu. Amen. Alleluja, grazzi Ġesu. Id-dem tal-ħaruf. Id-dem tal-ħaruf ikkisser kull saħta. Id-dem tal-ħaruf ikkisser u jneħħi u jeradika kull opra ta' dlamijiet minn fuq ħajtek. U għad-dem tal-ħaruf aħwa li jkisser is-seħer, witchcraft, saħtiet tal-ġenerazzjonijiet. Jekk xi ħadd tagħmel voodoo kontra tiegħek, jew black magic kontra tiegħek, jew hexes, jew nkella jekk hemm xi saħta fil-bloodline tiegħek. Ħanilkom aħwa, ħafna minnkom jekk tinnotaw in-nannu pereżempju kellu hekk, il-papa kellu hekk u jiena kelli hekk. Dak xejdula dik fil-Bibja, kellimkom il-bira fuq ftit. Saħta ta' ġenerazzjoni. Dik jgħidula a bloodline curse. Do you know what breaks that? The blood of Jesus Christ. Hallelujah! Thank you, Jesus! Glory! Amen! Le, m'għandix għalfej kollu xkellu nannu u xkellu il-papa, jien għandi dak li għandu il-papa la sema. Hallelujah! Amen! In Jesus' name! Ma morx niklejmi għal-wirt tal-papa naturali, ma morx niklejmi għal-wirt tal-papa sopra-naturali permezz tad-dem tal-ħaruf. Amen? Amen. Grazzi Ġesu. Il-lejla ħajkollok ċans biex tibda ħajja ġdida. Ħanilkom aħwa. Mhux mard biss, taf li hawn nies tal-għaġeb huma addicted għall-istess ħaġa li l-papa tagħhom kien addicted u għan-nannu tagħhom kien addicted u l-bużnannu tagħhom kien addicted. Jew il-bużnanna. Taf x'inhi dik? Saħta fid-demm. Fil-bloodline ta' mhux ħajsibilek taħt il-mikroskopu ġifieri, fil-spiritual bloodline. Importanti komparir il-lejla ma da kollu li għettilkom. Ismaw nisew. Jekk intom battu l-lejla x-l-Spiritu Alla qed jgħid, tibqax tgħid għax il-papa kellu. Tibqax tgħid għax in-nanna kellha. Illum il-ġurnata jiena ġenerazzjoni ġdida. Għandi jeans ġodda. Amen. Halleluja. Gloria lilek nole qadis. Amen. Da minn doing that they take you out for river of love. Issa ma dak sejt li isek il-nannu il-papa, issa jgħawsit isek il-pastor. Hallelujah. Praise you, Jesus. Amen. Amen. Huwa d-dem tal-ħaruf Alla li jaħsilni. Kemm powerful di. Id-dem tal-ħaruf Alla li jaħsilni. Lut
kapitlu 11 vers 28 permezz tal-fidi għamel l-ikla tal-ħajt u raxxax id-dem biex l-anġlu tal-mewt ma jolqotx lill-uliet il-kbar ta' Izrael. L-anġlu tal-mewt ma jmislilek li inti motti, miksi u maħsul fid-dem tal-ħaruf. Inti tgħid allura ħanmut qatt. Tmut meta tkun l-estejt il-pjan talla. Mhux meta joħodlok ħajtek alla rida d-demonju. Tmut meta tkun l-estejt ħajtek. L-estejt il-pjan talla f'ħajtek u jgħidlek beat me up, Joe. That's it. Come on. You're done, son. That's it. U mhux ix-xitan jiddetermina meta tmut. Il-missier wara l-inkuwettat il-pjan tal-mulej f'ħajti. Amen. Grazzi mole qaddis. Romani 3 u ħanifqu di u nitolbu. Ħadtu peġi. Ittallim xi ħaġa llum? Lest li inti timxi f'din ir-revelazzjoni f'din il-verità f'ħajtek. Romani 3:25. Lilu Alla, lil Ġesu Alla. Edu sagrifiċċju ta' tpattija għal maħfra ta' dnubietna għal dawk li jemnu bih. Bis-saħħa ta' demmu aħna ġejna mifdija. Aħna ma ġejniex mifdija bir-rikkezzi, bid-depp u l-fidda. Ma ġejna bid-dem mifdija bid-dem prezzjuż ta' Ġesu. X'għandek tagħmel il-lejla biex tirċievi? Kemm minnkom il-lejla ħatirċievu dak il-mu li għandu għalih? Isimgħu sew, kif ħatirċievi? X'importanti wara l-istat ma tħallix il-ħuta fil-baħar, imma tiġbidha. Amen. Kif ħatirċievi? Number 1. Tittemmen il-Vanġelu. Tittemmen il-Vanġelu ta' Ġesu. Titpoġġi l-fidi tiegħek totali. Titpoġġi l-fidi tiegħek totali fix-xogħol perfett, komplut tal-ħaruf talla li wettaq għalik fuq is-salib. Illum moħħok hemm għax il-mulej tqelbek. Il-mulej inti u jien irrid nażel li naqbad il-salib ta' Ġesu, is-salib tiegħi u nsegwi l-Ġesu Kristu. Ħalli id-dnub, il-mart, is-saħta, id-demonju ma jkollux seta iktar fuq ħajti. U ma nkunx iktar mifrut minn Alla. Għaliex issa ma nkunx iktar taħt il-madma tad-demonju. Inkisser kull sej u jed bid-demonju kellu fuq ħajti. Illum nagħmel għażla konxja biex nitlob lilu biex jiġi jammar fija u jgħix minn ġo ħajti. Illum jien impoġġi l-konfidenza tiegħi li jiena ta' Ġesu u l-ebda demonju, l-ebda ħsara ma tista' tmissni għaliex jiena motti protett taħt id-dem tal-ħaruf talla. Id-dem ta' Ġesu Kristu kull jum illum il-Bibja taf xtajti li d-dem ta' Kristu kull jum jajjat qudiem it-tron tal-għalija. Taf xi jajjat? Ħenna lija. Ħnina. Ħenna li. Jekk tħossok li m'intix denju, you qualify for this. Għax mhux permezz tas-saħħa tiegħek. Mhux permezz għax ħaqek. Jew għax ixaqlek. Imma xemm id-dem li jagħmel tajjeb għalik. Id-dem tal-ħaruf ta' Alla. Għamilt id-dnub, għamilt adulteru, ħadd id-droga, dajt balla. Id-dem tal-ħaruf. Taf għaliex għadek ma meċ inti illum? Taf illum għaliex għadek ħaj u għadek ħaj? Għax Alla ridek tisma' da. Alla ridek tisma'.
kulħadd jagħlaq għajnejh. Grazzi Ġesu. Alla ridek tisma' li hemm id-demm ta' Kristu jgħajjed ħnina għalik. Ħenna liħ mulej, tieħ ċans oħra. Ħenna liħ missier. La tħallix ix-xitan joħodlu joħdilha ħajjitha qabel iż-żmien. Ħenna liħ. Jekk inti tgħidli pastor jiena kont Kristjan, kont nimxi mal-mulej xi darba ma abbandunajt il-mulej. Illum id-demm ta' Kristu jgħidlek erġa' lura ibni, erġa' lura binti. Għaliex hemm ħnina għalik illum għax id-demm tal-ħaruf ġie mifrux u mxerret għalik. Int li tħossok il-bot ersaq viċin għax id-demm ta' Kristu ħafillek nobietek u ħsillek il-ħtija kollha tiegħek. U millum il-qudiem ibdejx qalbek grata lejn Alla. Għala il-bibin kollha tal-għadu f'ħajtek. Illum iddeċiedi, illum jiena nidħol taħt id-demm tal-ħaruf. Fejn għand il-maħfra, fejn hemm il-ħnina, fejn hemm il-fejqan, fejn hemm il-protezzjoni, fejn jien sekur u fejn l-għadu m'għandux iktar aċċess għalija. Kulħadd rasu baxxuta, kollha fuq Facebook u YouTube. Il-mulej qed imiss in-nies issa stess. Għaw xi ħadd qed ifejq bħalissa. Il-mulej qed ifejjaqlek id-demm tiegħek minn kankru. Xi ħadd qed ifejq minn kankru. Għandek marda fid-demm, id-demm tal-ħaruf Alla inatfek. Xi ħadd li għandek problema, għandek intolleranza u ta' spiss ikollok uġieħ f'ġismek meta tikol ċertu affarijiet. Ġessu permezz tad-demm qaddis tiegħu illum joħollok minn dak il-madman. Kun infejja issa stess. M'hemm ħadd il-bot wisq minn Alla li Alla ma jistax jilħaq. M'hemm ħadd li jdineb tant dinub kbir li d-demm ta' Ġesu Kristu ma jistax jaħsel u jaħfer. Illum il-mulej mhux qed jsejjaħlek kun reliġjuż, għamel parti mill-Knisja, qed jgħidlek ejja għandi binti, ejja għandi ibni. Stennej dal-moment, stennej dil-ġurnata biex inti tisma' l-imħabba tiegħi li nurejt lejk permezz tal-ħaruf tiegħi ibni Ġesu. Jekk il-lejla dal-persuna hija int, ġest żgħir ta' umiltà ħanitlob minnek. Jekk il-lejla l-mulej messek permezz dan il-kliem u lejla inti bejnek u bejn il-mulej għala għajnejk tħares lej ħadd insa l-kulħadd bejnek u bejn il-mulej. Int lest li tidħol taħt id-demm ta' Kristu għal protezzjoni, għal maħfra, għal fejqan, għal ħajja ġdida biex ikollok l-eternità. Jekk il-lejla tgħidli pastor, dal-kliem laqat qalbi, il-mulej kellimni. Il-lejla nidħol taħt id-demm ta' Kristu. Il-lejla nibda ħajja ġdida, mhux reliġjon, relazzjoni ħajja. Jekk dal-persuna int, fejn int, mingħajr ma tiċċaqla kull marrid minn għandek biss, kemm tolli jdejk, tgħidli jiena dik il-persuna olli jdejk. Hawn xi ħadd illejla, olli jdejk, bla mistħija. Twax tistħi. Olli jdejk. Jekk dal-lejla inti lest biex tagħmel dal-pass, olli jdejk, tistħix. Twax taħseb għax minn ħajarani u x'ħajjdu fuqi. Tagħmelx differenza. Jekk dal-persuna jgħid il-lejla, il-pastor il-lejla, illum nibda irrid nagħmel dal-pass. Pass ġdid f'ħajti biex nibda relazzjoni ġdida ma' Kristu u nibda ħajja ġdida. Sakemm għadni dejn ħaj, il-mulej tani dan iċ-ċans.
Jekk dal-persuna janti olli jdejk, il-lejla olli jdejk, il-lita. Min iktar, olli jdejkom, min. Tox istħi. Mal-count of 3. Jekk kolla jdejk jdejk, jom olleċ jdejk, mal-count of 3. Kem tollija u taġġa ninżilla maj. Ready? 1, 2, 3. Olli jdejk, manaj. Olli jdejk, grazzi ġesu. Grazzi manaj ta' dawk l-jdejk. Grazzi, babussi. Grazzi manaj. Naf li għaw oħrajn li xtaqo jolli jdejkom. Imma Alla ra jdejk mollija f'qalbek. Ħanitlob talba, kulħadd iqum bil-wifqa. Kulħadd iqum bil-wifqa. Min ftit ieħor ħanitolbu għalikom. Ħanitolbu għal fejqan. Jekk inti għandek xi addiction ta' droga, jekk inti għandek xi problema fizika, jekk hemm xi forsi saħta jew ladu, jekk kellek xi ħolm diaboliku, jekk xi ħadd tagħmilek xi magħmul, il-lejla il-qawwa tad-dem tal-ħaruf ta' ħilsek. Emmen u rċievi. Għala, daw kollu l-lejtu jdejkom, jew suppostu l-lejtu jdejkom, poġġi idek fuq qalbek issa stess, poġġi idek fuq qalbek u warajja jgħid it-talba. Għalqu għajnejkom, u jgħid it-talba warajja, jgħidha minn qalbek. Dit-talba ħatejda lil Ġesu li ħajsmek. Jgħid it-talba warajja issa stess. Intom fuq il-YouTube u Facebook. Jekk indi dak il-persuna, jgħid it-talba warajja issa stess. Kulħadd jgħidha minn fommok u jgħidha minn qalbek. Daqs li kieku l-aħħar darba ta' ħajtek. Dik li kieku din ħadkun l-aħħar talba, jgħidha minn qalbek. Ejdu missier għaddis. Grazzi tal-imħabba kbira tiegħek li inti urejt lejja. Grazzi tal-paċenzja li inti urejt miegħi. Abba missier. Nixtieq insir nafek aktar. Nixtieq nersa għalejk mulej. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi li inti battu fuq din id-dinja bħala l-ħaruf li neħħi d-dinubit tiegħi, ikkisser kull saħta u jfejjaq kull mart. Id-dem tal-ħaruf huwa qawwi, huwa potenti, huwa ħaj. Ġesu, jiena nindem minn nubieti issa stess. Nitolbok maħfra x'ina dnibt kontra tiegħek. Illum li smajt il-kelma tiegħek, illum nagħmel deċiżjoni f'qalbi mulej biex nimxi miegħek. Ejduha minn fomkom aħwa. Ġesu, inti l-mulej tiegħi, inti s-salvatur tiegħi. Salvani mulej. La tħallinix nintilef. Aħfilli d-nubiti kollha u aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Umlini illum stess bl-Ispiritu Santu. Ngħid le lid-demonju, ngħid le lid-dnub u ngħid iva lilek Ġesu. Bħal Marija ngħidlek ħajsir minni skont kelmtek mulej. Mhux dak li rrid jien, ma dak li trid int. Illum jien salvat mhux bis-saħħa tiegħi, mhux bl-opri tiegħi, imma bis-saħħa tad-dem ta' Kristu, bis-saħħa tal-ħnina tiegħek u l-grazzja tiegħek. Nirringrazzjak li fejjaqtni, nirringrazzjak li ħfirtli u llum tajtni il-ħajja ta' dejjem. Lilek jien grat mulejk ta' ħajti. Uża ħajti. Uża din il-ħajja li tajtni mulej għal-glorja tiegħek. Uża Abba missier u kisser me fuq ħajti kull saħta, kull mamul, kull marda, kull ħakma. Fissem Ġesu Kristu, illum nirċivi s-salvazzjoni. Illum minn fommi nidikjara Ġesu u l-mulej tiegħi. Ġesu huwa s-salvatur tiegħi. Huwa l-liben talla l-ħaj il-ħaruf talla li neħħieli din-nubiti kollha. Nirringrazzjak u nagħtik glorja. Aħdu ċabċipa u tifħil il-mulej. Halleluja! Glorja lilek mulej. Halleluja! Eżis aħwa ta' YouTube u Facebook.
Għada fil-ħodu, hawnhekk ikonna servizz ieħor. Ħanitkellmu fuq il-qawmin ta' Ġesu u kif dan jaffettwa lilek. Ix-xerja dal-messaġġ, xerja ma' xi ħadd. Kun magħna għada, u l-ġimgħa d-dieħla ħajkonna l-konferenza tal-Ispiritu Santu kun hawn. U hija esperjenza l-qawwa tal-Mulej. Il-paċi magħkom Facebook u YouTube.